Inkjesta indipendenti li l-Ministeru tal-Familja kien fetaħ 3 snin ilu dwar il-mewt ta' tifla Niġerjana ta' 7 snin għadha mhix konkluża. It-tifla Victoria Aluko kienet instabet mejta f'residenza għat-tfal f'Ħażabbar f'Jannar tal-2018 u aktar tard kien sar magħruf li hi kienet tbati minn kundizzjonijiet mediċi rari. Minn barra l-inkjesta maġisterjali, il-Gvern kien ħatar lill-imħallef emertu Philip Xiberras sabiex imexxi inkjesta indipendenti. Madankollu din l-inkjesta tidher li għadha pendenti. Dan ħareġ minn tweġiba lill Ministru tal-Familja Michael Falzon ta' għall-mistoqsija parlamentari tad-Deputat Nazzjonalista Claudette Buttigieg, illi talbet biex ipoġġi fuq il-mejda tal-Kamra x'ħareġ mill-inkjesta indipendenti. Iżda min-naħa tiegħu il-Ministru Falzon qal li se jkun qed jagħmel dan la darba l-inkjesta tkun waslet fit-tmiema. Min-naħa tagħha f'kummenti lill-medja, Claudette Buttigieg qalet li ma tistax tifhem għaliex inkjesta bħal din kellha tieħu daqshekk fit-tul sabiex tkun konkluża. Dan meta l-inkjesta maġisterjali kienet ġiet konkluża wara 4 xhur biss.